L-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil kien fost numru ta' deputati nazzjonalisti li ma tħallewx jitkellmu fil-Kunsill Ġenerali li organizza l-Partit Nazzjonalista tul il-ġimgha li għaddiet. Kunsill Ġenerali li reġa' kompla jikxef il-qasma u l-inkwiet intern li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Il-ħadd filgħodu Simon Busuttil kien preżenti fis-sala tad-Dar Centrali isegwi l-Kunsill Ġenerali bil-Kunsilliera Nazzjonalista kienu qegħdin jistennew li minn ħin għal ieħor jissemma isem Simon Busuttil biex jitla jindirizza lill-Kunsilliera. Iżda Simon Busuttil baqa' ma ndirizzax il-Kunsilliera Nazzjonalisti. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista tkellmu ma' One News dwar kif il-Kap Adrian Delia beda jibza jaghti opportunita lil Simon Busuttil sabiex jitkellem fil-Kunsill Ġenerali minħabba biża' li seta' jitfa' xi botta kontrih. Busuttil kien minn tal-ewwel li waqt it-tiġrija l-elezzjoni biex isir kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Adrian Delia għandu jirtira mit-tiġrija. Dan meta l-blogger Daphne Caruana Galizja allegat li Delia daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġejjin mill-prostituzzjoni. Adrian Delia mhux talli martirax mit-tiġrija talli lanqas talab investigazzjoni dwar dawn allegazzjonijiet gravi u saħansitra irtira l-erba' libelli li fetħilha f'anqas minn 24 siegħa wara il-qtil tagħha. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista għalonna li Adrian Delia ipprova jintoġob mal-fazzjoni ta' Busuttil billi sejjes diskorsu b'ħafna ripetizzjonijiet, karatteristika fid-diskorsi ta' Simon Busuttil. Fil-fatt, Delia foka diskorsu fuq bosta allegazzjonijiet li qegħdin jiġu investigati u jattakka lill-Prim Ministru Joseph Muscat, lill-Chief of Staff Keith Kembri u lill-Ministru Konrad Mizzi. L-istess sorsi fil-Partit Nazzjonalista sostnew li iċċensura ma kienx biss fil-konfront ta' Simon Busuttil, iżda anki fil-konfront ta' deputati nazzjonalisti bħal Teris Komodini Kakija, Marta Sportelli, Chris Said, Claudio Grech, Jason Azzopardi u Frederick Azzopardi. Uħud minn dawn id-deputati l-ħadd kienu preżenti jsegwu l-Kunsill Ġenerali fil-ġenb tas-sala u fl-aħħar fil-lira bil-qiegħda ħdejn Simon Busuttil.